Tisfuma fix-xejn il-weda laburista li jitneħħew cables u qarbli tad-dawl mill-faċċati ta' djar fl-Irħula. Dan kien il-messaġġ tal-kelliem ewlieni tal-Partit Nazzjonalista Peter Aġus f'kummenti li ta' dwar din il-weda miksura min-naħa tal-Gvern Laburista. Irridu morru għal politika fejn l-estetika hija importanti, żbuħija ta' pajjiżna hija importanti u rridu nieħdu ħsiebha. Dan huwa l-impenn tagħna bħall-Partit Nazzjonalista. Ser inħabbru wkoll miżuri biex iva jkun hemm inċentiv tassew b'saħħtu biex kull min jiżviluppa jgħaddi l-cables minn taħt l-art u b'mod gradwali dak li wieħed il-Partit Laburista u ma wettaqx iwettqu gvern ġdid nazzjonalista. Dwar dan ikkummenta wkoll il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Clifford Zara Fenek. Ninsabu fl-2021 kważi deħlin għall-2022 u għadna naraw toroq illi il-cables u l-wires tagħhom huma jaħdmu b'sistema primittiva. Il-poplu Malti jixxaqlu ħafna aħjar u l-poplu Malti jixxaqlu fl-aħħar mill-aħħar toroq illi fihom ikun jista' jħossu tranquill anki billi sempliċement iħares lihom. Fil-manifest elettorali fl-2017 il-Partit Laburista wiegħed li jitneħħew l-arbli ta' dwal u għajr żejda minn mal-faċċant ta' djare. Il-manifest kien jgħid li ser jitnaqqas drastikament l-isfreġġju u l-inkonvenjent mit-toroq Maltin billi l-wires jitpoġġew f'kalverts taħt il-bankini. Minn dan kollu ma sar assolutament xejn. Mhux tal-li hekk, tal-li il-Gvern Laburista nefa 400 miljun fit-toroq u xorta ma neħħiex din id-geġwiġija ta' wires minn mal-faċċati ta' djar tagħna. Gvern ġdid nazzjonalista iwiegħed li titwetta il-weda miksura tal-Partit Laburista billi jinbeda proċess gradwali fejn kull binja ġdida jkollha sistema ta' culverts fejn jitpoġġew il-cables filwaqt li jsiru proġetti li jibdew mill-irħula u toroq l-aktar densi b'cables u servizzi oħra jitpoġġew fejn isiru bankin ġodda b'investiment pubbliku. Dan bħalma sar diġà f'amministrazzjonijiet nazzjonalisti fil-passat fejn tlestew proġetti bħal dawn fil-Belt Valletta u fl-Imdina.